Live mill-studios ta' Television Malta. Dawn huma l-aħbarijiet. Ġo, ma tagħmilix pjaċirux. Ma nsiblikx starter ta' tubu. M'għandna xi ħaġa ma nsiblekx tajt. Għax kont qiegħed naħdem il-garax u malli tubu f'daqqa u s-salwina tagħmlu u spiċċajtek lampa stampa qed naħdem linjam. Jekk ma jittantax ma jkunx hu mhux hekk, poġġi bil-qiegħda ħa nara nsiblek xi ħaġa jien. Grazzi ġo. Barajnuna għall-poplu tal-Ħajti. U b'Ħajti katastrofi li qed toħloq sfidi fenomenali għall-aġenziji umanitarji. F'dan il-bulettin ukoll il-Festival tal-Frott taċ-Ċitru f'Ħallija. Il-kumplament tal-lejla tajba, it-tipib f'postijiet Issa xi ngħidlek ġo. Ġiblek ngħidha li jista' jkun xi triedi tajli ma sta ġej bżonnu kien darb'oħra. Grazzi ħafna. Isma', kont qed nara dan il-leafletter. Sawa, prayer group ġdida. Għax inaw kien tħajjerna biex nibdew immorru. Taf kif il-ħajja u minn xogħol għal xogħol, imbagħad ħin arruħ xejn. Beħ, għed titħajjer int? Ejja, interessani, għalli xlori la tgħidli li forsi ninaqdu ma' xi prayer group, x'tagħmlu eża? Ejja, poġġi bil-qiegħda issa jistenna l-injaġ. Mela, bażikament aħna nibdew billi nagħmlu ftit riflessjoni fuq il-Bibja. Nagħmlu ftit ħin ta' tal-personali u mbagħad ngħaddu għal ħsieb tal-ġimgħa. U mbagħad il-laqgħa tispiċċa billi kull wieħed u waħda minna nesprimu xi azzjoni tajba li nkunu rridu nwettqu matul il-ġimgħa. Interessani. Għax ma tiġix magħna l-erbajt. Issa nara l-ora, xi tgħid. Tajjeb, ara għandek dan il-leaflet hawn. Jekk tixtieq aktar informazzjoni hawn in-numru tal-mobile hawn tista' tkun taf iktar. Dal min tkellem? Group leader, ċertu Xavier Sultana. Xavier Sultana? Tafu jaqgħu? Da minn meta? Ngħidulu Xavier. Da safer. Da ma kienx ma xi kumpanija tal-stationeries. Daku. Nesada, kemm kien ħawat u kemm kien jitkessaħ. Il-bniedem jinbidelu. Jinbidel kemm irid, ma jimussa jinbidel ta' l-istess ħanibqa' naħseb fuq u da minn meta sar qaddi swaqqaf dal-prayer groups kull waħda. Kif ma jistħux in-nies għejglin. Billi twaqqaf prayer group jew tattendi ma jfissirx li sirt qaddis ta' prayer group jgħinek tifhem aktar l-iskop tal-ħajja. Insomma ġewit li trid inti ma lili mhux se tarani hemm ta' ma niġixi. Smaq tal-kursità. Inti għal wiċċ min se tattendi? Jiġifieri. Inti ħad tattendi għal wiċċ saver? Jew inkella biex issaħħaħ l-ispiritwalità tiegħek. Alla jinqeda b'kulħadd biex iwassal il-messaġġ tiegħu u biex taqdil Alla m'hemmx għalfejn tkun qaddis mill-ewwel. Mill-Evanġelu ta' San Luqa. Bosta kienu dawk li ħadu f'idejhom ix-xogħol li jiġbru bl-ordni f'rakkont wieħed il-ġrajja li seħħu fostna, kif għaddewhom lilna dawk li sew mill-bidu rawhom b'għajnejhom stess u saru ministri tal-kelma. Hekk ukoll jien Ażiż Teofilu, wara li bir-reqqa kollha qatt tinfittex it-tarif dwar kull ma ġara sa mill-bidu nett, derli li għandi niktiblek kollox ħaġa bħaġa biex taraf sewwa l-verità sħiħa dwar kull ma tallimt. Ġessu bil-qawwa tal-Ispirtu reġa' mar il-Galilija u l-fama tiegħu xterdet ma' dawk l-inħawi kollha għax hu kien jgħallem fis-sinagogi tagħhom fost it-tifħir ta' kulħadd. U ġie Nażaret fejn kien trabba, daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Taħ f'idejh il-ktieb ta' Eżajija l-profeta fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-mulej fuqi għax hu ikkonsagrani, bagħatni nħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, inwassal il-bxarat tajba lill-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-lomja, inrott il-ħelsien lill-maħqurin. Mhux vera fader il-bniedem jista' jinbidel, le? Walla ras ma jinbidilx. Imma il-kwestjoni illi il-min tafu
tistaqsix għalih. U allura diffiċli tammetti li dak li jkun jinbidel. Isma' dina wara kollox din l-akkuża saret fuq Ġesu. Ġara. In-nies li trabbew miegħu kun jafuh il-Ġesu, Ġesu kien bniedem, kien jgħix b'mod normali. Ma setawx jammettu li dana profeta fuq il-profeti, anzi il-Messija. Antu hekk kienu jgħidu mhux bin Ġuseppi dada. X'kienet tfisser dik? Jieri da mhux mill-mastru dax issa kif sa jiġi għallimna. Din hija problema ta' dejjem. Imma jeħtieġ li nammettu illi Alla jinqeda b'kulħadd. Jinqeda bin-nies sempliċi u jinqeda anki b'dawk li mhumiex perfetti. Basta inti tkun trid taqdih. Kulħadd jista' jkun profeta. Għax il-profeta mhuwiex dak illi iħabbar il-futur kif kultant naħsbu. Imma l-profeta huwa dak illi wassal messaġġ. Imma fader, da fajnejja ħanibqa' nara il-passat tiegħu jiena. Kien ħawwat igerfex, jiflaqqa jgħini li biex kien ħamur nitlob dan il-prayer group, nara li l-lu se jkun ta' għajnuna għalija. Imma jew nifhmu għalli għaw xi ħadd perfett, jiena perfett, le inti perfett, mhux kulħadd għandu xi rokna f'ħajtu li jixtieqani mhix hemm u jixtieqha mibdula. Anzi, bniedem bħal da jista' jkun li jispirani u ngħid isma' kif inbidel da u essiet jipprova jagħmel it-tajjeb, nista' ninbidel jien. L-importanti li jkun sinċier. Jien hemmhekk nitħawwat meta jkun ipokrita. Mhux meta fil-passat kien mod u llum huwa mod ieħor, meta llum fil-preżent u żewġ ċuċuħ. Bħalissa qed nagħmel il-prayer group u nitlob u minuta wara mmur inħawwat, hekk le. Imma li jiena fil-passat kont midneb u għadni xi ftit, imma għandi intenzjoni tajba illi nagħmel il-ġid u anki li ħalli lil Alla jinqeda bija biex nagħmel il-ġid. Dik hija sinċerità u dik turi li naqjat fi triq tajba wara kollox. L-apostli stess kienu perfetti, mhux meta ltaqgħu ma' Ġesu, ikkonvertew u anke fil-ħajja tal-qaddisin għandna ħafna minnhom illi kienu jgħixu ħajja tista' tgħidilha xellerata bħal Santustin li anke kellu tifel mhux miżwieġ. U anke San Pawl. Anke San Pawl. Allura jara inħallu fidejn Alla u ma niġġudikawx. U ma naraw samna jħerna, naraw aktar fil-bot. Bitħejjija żjara tal-Papa f'Malta għada l-ħadd se tibda mixja b'salib u ikona, replika ta' dawk li jintużaw fil-jum dinji taż-żgħażagħ. Iż-żgħażagħ huma mħeġġin ikunu x-xatt ta' tinjeta slima quddiem il-Knisja ta' Ġesu Nazzarenu fejn l-ħabta tal-4 ta' wara nofsinhar se tasal dgħajsa tal-qluħ li fuqha se jkun hemm is-salib u l-ikona li se jgħaddu f'idejn il-grupp żgħażagħ Ġesu Nazzarenu. Kull ġimgħa s-salib u l-ikona se jkunu qed iduru dawk il-parroċċi fejn issir qudiesa animata miż-żgħażagħ. Din il-mixja tibqa' għaddejja sal-Ħadd 18 ta' April. Dakinhar is-salib u l-ikona jaslu fuq il-fossos tal-Furjana għal qudiesa ċelebrata mill-Papa u wara nofsinhar jittieħdu l-Valletta Waterfront fejn se ssir ċelebrazzjoni taż-żgħażagħ. Ser jitwaqqaf kor bis-sem ta' adulti u tfal li se janima l-qudiesa ċelebrata mill-Papa fuq il-fossos tal-Furjana il-Ħadd 18 ta' April. Għal dan il-għan se jsiru auditions għat-tfal u l-adulti. Dawk għall-adulti se jsiru nhar il-ġimgħa 29 ta' Jannar mill-4:30 ta' wara nofsinhar sa 8 ta' filgħaxija u s-Sibt 30 ta' Jannar mid-9:30 ta' filgħodu sa nofsija ta' wara nofsinhar fil-Kurja tal-Arċisqof il-Furjana. L-auditions għat-tfal u adolescenti jsiru il-ġimgħa ta' wara. L-Arċisqof Pawlu Cremona se jiċċelebra it-tielet anniversarju tal-ordinazzjoni episkopali tiegħu b'qudiesa ta' Ratti l-Ħajr fil-Konkatedral ta' San Ġwan għada l-Ħadd fil-5:30 ta' wara nofsinhar. L-għada l-Arċisqof jiċċelebra l-64 sena tiegħu. Bħallum ġimgħa tant fis-6:30 l-Arċisqof se jiċċelebra qudiesa fil-ftuħ ta' żjara pastorali fil-parroċċa ta' Santa Luċija. Għal aktar informazzjoni żur is-sit tal-Knisja f'Malta www.maltadiocese.org.